Il-mewt ta' tifla Niġerjana li meta tkmien il-ħadd filgħaxija f'dar tad-Dominikani f'Ħażabbar tqajmet fil-Parlament bil-Prim Ministru Joseph Muscat jikkonferma li wara r-rakkomandazzjonijiet tal-ħaddiema soċjali inħarġet ordni ta' ħarsien għal ħuti t-tifla. Fl-aħħar jiem ġie konfermat li t-tifla ta' 7 snin mietet b'debbolizza u li dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali. Waqt li kienet iwieġeb għal mistoqsijiet imqajma minn deputati tal-Oppożizzjoni f'isem il-Ministru għall-Familja Michael Falzon, il-Prim Ministru konferma li kontrarju ta' dak rapportat, it-tifla ta' 7 snin ma kienitx qed tgħix f'residenza mmexxija mill-Istat. Dr. Muscat ma naqas milli appella għal kawtela waqt li żied jgħid li jemmen li kulħadd huwa arrabjat li t-tifla spiċċat mietet mewta daqstant traġika. Fakkar li bħalissa qed isiru l-aċċertamenti min-naħa tal-appoġġ li hemm riżultati jittama li joħorġu kemm jista' jkun malajr. Dr. Muscat wera d-dispjaċir tiegħu wkoll minħabba kummenti dwar l-istituzzjoni li l-familja kienet qed tgħix fiha hekk kif ikliemu in-nies li jmexxu din l-istituzzjoni jagħmlu xogħol siwi ħafna. Dan waqt li sellem ukoll lill-ħaddiema soċjali u lill-professjonisti għall-ħidma tagħhom fuq eluf ta' każi li ħabtu iċ-xogħol magħhom. Il-Prim Ministru esprima fiduċja li ntlaħaq ftehim dwar il-kustjoni industrijali li tqajmet fl-aħħar ġimgħat.